Editorjal tal-Gazzetta Malta Independent fl-aħħar jiem għamel interpretazzjoni kompletament żbaljata taċ-ċifri relatati mal-infiq soċjali tal-Gvern. Dan qalu l-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Il-Gazzetta kienet qalet li żieda ta' 12.9% fil-benefiċċji mhux kontributorji fl-ewwel 6 xhur tas-sena meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2024 hi indikazzjoni ta' dipendenza dejjem tikber, pressjoni ekonomika u nuqqas ta' politika. Iżda dan ġie mgiddeb mill-Ministru Falzon f'opinjoni li ġiet ippubblikata fl-istess Gazzetta l-ħamis. Bil-maqlub, tenna li kważi nofsi żieda ġejja mill-allowance ta' tfal li hu benefiċċju universali u li żdied b'mod intenzjonat fil-baġit għal din is-sena. Bl-istess mod, iż-żieda fl-allowance għall-istudenti post-sekondarji tirrifletti li aktar studenti qed ikomplu l-edukazzjoni tagħhom li juri biss żvilupp pożittiv u mħeġġeġ mill-politika tal-Gvern. Waqt li l-editorjal wera wkoll tħassib dwar min jikkwalifika l-kumpens addizzjonali għall-għolli tal-ħajja li jingħata lil madwar nofs il-popolazzjoni, skont kriterji stabbiliti mill-Eurostat, id-dikjarazzjoni li hemm dipendenza dejjem tikber fuq is-servizzi soċjali m'għandha l-ebda bażi skont iċ-ċifri uffiċjali. Il-Ministru tenna li l-infiq żdied b'mod immirat biex jappoġġja lil familji u jsaħħaħ is-soċjetà u mhux bħala risposta għal xi kriżi ta' dipendenza. U żied jgħid li bil-kontra ta' dak li qalet l-Independent, id-dejta turi li l-att ta' nies fuq l-għajnuna soċjali u l-allowance supplementari reġa' naqas din is-sena. Pereżempju, dawk fuq l-għajnuna soċjali naqsu b'aktar minn 400 persuna u biżjed minn 200 oħra fuq l-għajnuna tas-single parents. Dr. Falzon kompla li mindu ddaħlu miżuri bħal childcare b'xejn u tapering tal-benefiċċji, il-Gvern innexxielu jnaqqas id-dipendenza anke b'mod assolut. Fil-fatt illum, hemm biss 4% tal-popolazzjoni li jinsabu f'xaħda severa rati li wkoll ferm aħjar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru saħaq li għalkemm il-benefiċċji żdiedu, dan sar biex jinsamm bilanċ mal-pagi li wkoll qed jiżdiedu u bekk tiġi evitata l-inugwaljanza soċjali. Qal li bl-ekonomija b'saħħitha fejn itkabbiru bla preċedent u jisboq lil pajjiżi oħrajn kollha Ewropej u possibbli wkoll li jiġu introdotti benefiċċji ġodda, bħalma kienu l-Carers Grant u l-allowance għall-istudenti post-sekondarji fl-aħħar snin.